Il-minuta tibda issa. Trisha Don Williams, pjanista. Aħna nafuk bħala pjanista, pero kif daħlu it-toy piano sfajtek? Il-piano kelli wieħed 4 snin ilu. Dejjem nipprova ngħid issa ħin biex nibda fuq it-toy piano. Meta ġiet il-COVID, il-ħin sibtu kollu. X'emozzjonijiet tesperjenza waqt li tiddoq il-pjanu waħdek fil-kwit tiegħek? Meta nkun on stage nkun jkun hemm emozzjoni, jkun hemm ċertu tensjoni, ma minnaħa l-udjenza dik il-vibe li tiddoq pera tajjeb. Meta nkun id-dar nkun iktar rilassata, esperimenta iktar, naħseb indoq aħjar ukoll. Apparti il-pjanu, x'iktar jeċitak fil-mużika? Il-mużika jien dejjem nipprova nsib xi ħaġa ġdida. Għamilt kunċerti fejn kelli sensors imqabbdimni, inħobb nuża videos ukoll. Għalija importanti li tkun xi ħaġa li mhijiex tas-soltu, li tistimulani u tiċitani wkoll. Fuq xiex qed taħdem bħalissa? Dal-aħħar 4 snin iffokajt ħafna fuq mużika għat-toy pianos. Diġà għamilt kunċert wieħed Mejju li għadda u issa għandi kunċert ieħor ukoll ġej bad 13 kompożitur, il-biċċa l-kbira tagħhom kienu Maltin u tlabthom jiktbu li mużika. Bħalissa fuq dak iktar li qed naħdem.